ħares lejna mulej li timħabtek dini l-odwa li uriħna l-ħelsin isma l-qlubna filena nislulek l-isbaqanja li tisġed maż-żmien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Miegħek ukoll. Hekk insellmu lil ħutna kollha ftit il-għodwa tal-Ħadd jum il-mulej, tielet Ħadd tal-Għid insellmu lil ħutna kollha l-komunità parrokjali tagħna għal din l-Ewkaristija. Nixtieq mulej li f'din l-Ewkaristija appoġġu lil dawk ħutna kollha il-parroċċja tagħna, ħutna kollha li għaddejjin minn diversi ċirkostanzi tal-ħajja. U int mulej id-dama tagħhom u għatihom il-qawwa li jittamaw fik. Nofru wkoll din il-Qudiesa għar-Ruħ Edna qdimek. Nisqal Alla li jista' kollox u lilkom tutti jiena għnimt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mill-Eid. Tija tiegħi bil-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob billi Mazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom tutti biex titolbu għalija bil-mulej Alla tagħna. Eħedna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għall-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħdina. mulej ħnina. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewriet u paċi fl-art il-bnedmin tal-ida tajba. Faħruk, inberkuk, nadorawk, naturċieħ. Irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej l-Iben waħdin Ġesu Kristu. Mulej Alla Ħaruf Alla min il-Missier, int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja il-qalb tagħna. Int li qiegħed fuq l-yemien tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Qaddis, int waħdek mulej, int waħdek fil-għola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żgħożija mġedda ta' ruħu biex kif inti sebbaħtna u ferraħna mill-ġdid bil-grazzi tal-adozzjoni, hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien mill-imwiet b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltar flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Nhar Lajt il-50, Pitru flimkien mal-11 qam u qal lil-Lud bleħenoli: Nies tal-Ludija u intom ilkoll li toqgħodu f'Ġerusalemm, kunu għafu dan u isimgħu sewwa se ngħidilkom jien. Ġesu ta' Nażaret kien bniedem li Alla tagħkom prova tiegħu permezz tal-mirakli u l-eġobijiet u sinjali li għamel bih f'wostkom. Kif intom stess tafu. Lil dan Ġesu Alla telaqulkom f'idejkom skont l-erf u l-pjan li fassal minn qabel. U intom neħejtuh billi sallabtuh permezz ta' nies ħżiena. Imma Alla qajmu mill-imwiet billi ħalli rbita tal-mewt għaliex ma setax ikun il-mewt iżommu taħt is-seta tagħha. Għax David jgħid fuqhom: Żammejt lill-mulej dejjem qudiemi għax hu fuq il-lemin tiegħi biex qatt ma nitħarrek.
Għalhekk ferħet qalbi u ntela bil-għena nsini u ġismi wkoll jistrieħ bit-tama. Għax inti ma titlaqx fil-mewt lil ruħi u ma tħallix li l-qaddis tiegħek jara t-taħsib. Inti għaraftni t-triq tal-ħajja, timlini bil-ferħ meta nkun quddiemek. Uti, ħallini ngħidilkom kif inħossha fuq il-Patriarka David. Hu miet u kien midfun u l-qabar tiegħu għadu magħna sal-lum stess. Issa hu kien profeta u kien jaf li Alla ħaliflu b'ġurament li kellu jqegħod fuq it-tron tiegħu bniedem ġej minn nislu. David ra minn qabel u ħabbar il-qawmin tal-Messija u qal: la kien mitluq fil-mewt u lanqas ġismu mara t-taħsir. Lil dan Ġesu Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna lkoll xhieda. Għalhekk issa li Alla ollih bil-leminija tiegħu huwa rċieva mingħand il-Missier l-Ispiritu Santu li kien imwiegħed. U sawbu fuqna kif qegħdin taraw tisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Qassam responsorja li ngħidu Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ħarisni o Alla, għax fik jien nistkien. Jien għadt lill-mulej int Sidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħek. Inti żżomm f'idejk xortija. Flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Imbierak lill-mulej li tani l-fema. Imqarb il-lejl qalbi tallimni. Inżomm lill-mulej dejjem qudiemi. Għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Għax int ma titlaqx fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Int tallimni triq tal-ħajja. Hemm il-milja tal-ferħ quddiemek. Hemm il-għaxqa għal dejjem fl-imti. Flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżiż, jekk intom issejħu missier lil dak li bla ma jħares lejn wuġuh jagħmel ħaq minn kulħadd skont l-emejjel ta' kull wieħed. Għixu fil-biża' taż-żmien tal-ħajja li qegħdin tgħaddu f'art barranija. Kunu għafu li intom kontu mifdijin mill-ħajja tagħkom firħa li ħadtu mingħand missirijietkom. Mhux b'xi ħaġa li tintemm bħalma jil-fidda jew id-deheb, imma bid-demm għażiż ta' Kristu li kien bħal ħaruf bla għajb u bla teba. Hu kien ippredestinat sa minn qabel ma saret id-dinja, imma der fl-aħħar ta' żminijiet minħabba fikom. Bih intom temmnu f'Alla li qajmu mill-imwiet u taħ il-glorja. Hekk il-fidi tagħkom hi wkoll tagħma f'Alla. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Mulej Ġesu, fissrinna l-Iskrittura, ħeġġilna qalbna int u tkellimna. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Dakinhar fl-istess l-ewwel jum tal-ġimgħa ġara li tnejn mid-dixxikli tiegħu kienu sejrin lejn raħal jismu Emaws, xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma u jitħattu u jitkixfu bejniethom. Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom.
Imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U qalilhom: x'intom tajdu bejnkom intom u mixja? Huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? staqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setan fl-emilu fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu tiegħu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna taħ f'idejn il-gvernatur biex ikun akkundannat għall-mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdel lil-Iżrael, iżda issa fuq kollox ġa għaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħażnuna għax marru kmin ħdejn il-qabar u l-katafru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derrulhom xi anġli u qalulhom li għadu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rawhx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temmnu kull ma qalu l-profeti. U ma kellux il-Messija jbagħti dan kollu hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma hemm fuqu fl-Iskrittura. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin u għamel ta' birruħu li kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġaluh jibqa' magħhom qalulu: ibqa' magħna għax sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs għal il-barka qasmu u tajulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżda hu qab minn quddiem għajnejhom. U wieħed lil ieħor bdew jgħidu: ma kienx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa jitkellem fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu lil 11 lil sħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom: il-mulej qam tassew u der lil xmud. Huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej. Tifir lilek Kristu. Kemm huwa hekk sabiħ dan il-Vanġelu il-Knisja ttina f'dan it-tielet ħadd tal-Għid. Din il-ġrajja ta' dawn iż-żewġ dixxipli ta' Emmaus illi telqu minn Ġerusalemm li hija l-post tal-qawmien u telqu fi vjaġġ lejn Emmaus li huwa l-post tal-aljenazzjoni. Kienu ħallew kollox fis-sens illi dan il-vjaġġ kienu mdejqin, sfiduċjati, inkwetati għaliex dan Ġesu laħaq bihom. U dan huwa l-vjaġġ tagħna lkoll. Dawn iż-żewġ dixxipli ta' Emmaus huma aħna. Li aħna lkoll kemm aħna qegħdin fil-vjaġġ tal-ħajja tagħna. Vjaġġ li ħafna drabi ma nafux fejn jibda u fejn sejjer jintemm. Għaliex għall-bniedem mhux importanti biss kif jgħix. Imma l-bniedem saqsi ħafna affarijiet fuq il-ħajja. Ħafna drabi mistoqsijiet li m'għandux tweġiba għalihom. U dawn iż-żewġ dixxipli nnotaw mixjin flimkien jiddiskutu waħidhom mingħajr Ġesu. Li timxi waħdek fil-vjaġġ tal-ħajja mingħajr Ġesu
M'intix ser issolvi u saqsi u twieġeb il-problemi li joħorġu mill-qalb tiegħek. Għaliex inti mixi waħdek mingħajr l-għajnuna ta' Ġesu. Ma kif ikunu mexjin waħedna f'dan il-vjaġġ mingħajr ma nsejħulu Ġesu jidħol f'nofsna. Ġesu jidħol fil-vjaġġ tal-ħajja tagħna, jimxi magħna u jibda jkellimna. Ġesu jidħol fil-vjaġġ tal-ħajja biex lilna jimlina b'tama. Għaliex hu missierna, aħna wliedu, aħna l-qalbu. Ġesu ma jħallinix waħedna. Naħsbu ftit ħuti, ħajjitna qiegħda fil-Vanġelu. Aħna dawn iż-żewġ ix-xibli ta' Emmaus. Imma ħadd mhu waħdu. Jidħol Ġesu u jibda jkellmek, jimlik b'tama, għall-ewwel ma tarfux bħalma għamlu daw iż-żewġ ix-xibli, ħasbuh barrani. Barrani għaliex għadhom m'għamlux esperjenza ħajja ta' Ġesu. Qalbhom maqsuma. U min jimxi fil-ħajja tiegħu waħdu mingħajr Ġesu dejjem jimxi bħarsa ta' niket fuq. Ma Ġesu jimlina bit-tama u jkellimhom u jurihom li hemm bżonn jaċċettaw li l-kelma ta' Ġesu qiegħda fil-kelma tal-Iskrittura. U waqt li qed ikellimhom jurihom. U jiġi l-mument tal-konversjoni wkoll, ġifieri l-bidla tal-qalb għalihom. U kif jaslu ħdejn fejn joqogħdu jgħidulu frażi sabiħa ħafna. Ibqa' magħna Mulej. Hija l-frażi tal-għajnuna, talba ta' għajnuna. Ibqa' magħna Mulej. U Ġesu jibqa' magħhom. U jidħol u hemmhekk kif jaqsam il-ħobż jarfu min kien. Min qsim tal-qalb għal qsim tal-ħobż. U għarfu li kien Ġesu. Waraw il-bidla li seħħet f'ħajjithom minn nies imniktejn, imdejqin, isiru nies mimlijin bil-ferħ u jmorru jwasslu din l-aħbar ġewwa Ġerusalemm mill-ġdid, il-post tal-qawmien. Għaliex dak li jagħmel miegħek Ġesu, il-ferħ li jtik Ġesu, id-tama li jtik Ġesu ma tħallihiex għalik imma li inti tmur taqsamha mal-oħrajn. U għalhekk ejjew nitolbu lil Mulej Ġesu aħna li l-kol qegħdin f'dan il-vjaġġ tal-ħajja niftakru din hija l-istorja tagħna. Kif qed ħafna drabi nkunu mtaqlin u mdejqin u Ġesu jidħol jitkellem magħna forsi ma narfuhx ma fl-aħħar mill-aħħar il-kelma tiegħu tiftaħilna qalbina narfuh. Mulej Ġesu nitolbuk ħalli aħna nkunu wkoll wara li nkunu għamilna esperjenza tal-qawmien tiegħek f'ħajjitna għamel Mulej li aħna dan il-ferħ li inti tagħtina u d-tama li inti tagħtina nkunu nistgħu naqsmuhom mal-oħrajn. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben u waħdini ta' Alla. Nisser minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, Daw minn daw, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Għal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem.
salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu u mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn il-wied skont il-kodba mqazza. Semgħu qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben. Mejjum mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Iben u nitkellem fuq il-profeti. Fi Knisja waħda Qaddisa Kattolika Apostolika nisqal mawdija waħda għall-maħfra tad-dnubiet u nistenna l-qawma mill-lewwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Mixburin flimkien bħala għaqda waħda ta' mħabba ċelebrazzjoni ta' din l-Ewkaristija nitolbu l-Alla llum biex iqawwi l-fidi tagħna ħalli bil-biża' u t-trejjid naħdmu s-salvazzjoni tagħna aħna u ngħixu bħala barranin f'din id-dinja. Mulej Ġesu ieqaf mal-Knisja tiegħek hija wkoll nhar ta' ħadd fiċ-ċelebrazzjoni tal-Mistera Qaddisa tħabbar il-mewt u x-xandar il-qawmien tiegħek nitolbu. Tismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu għejn il-bnedmin kollha ta' rida tajba jsibu fil-kodba mqazza id-dawl tal-fidi li twassalhom biex jarfuh bħala l-iben ta' Alla marmu l-bniedem għas-salvazzjoni tad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu għamel li l-Ewkaristija mqazza tkun għalina lkoll għajn ta' grazzja u ran tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu fit-tiba tiegħek tella lill-mejtin kollha ħutna fis-salbna glorjuża tiegħek ħajgawduk għal dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu nitolbuk sabiex tilqa' dawn it-talbiet li aħna qegħdin nagħmlulek mill-qalb tagħna. Nitolbok Mulej Ġesu tiftakar f'ħutna il-parroċċjani kollha, il-komunità parrokjali tagħna kollha, dawn il-mumenti f'kull ċirkostanzi li huma għaddejjin minnhom. Mulej jibqa' magħhom kif talbuk iż-żewġ ġixxiebli ta' Emmaus għaliex il-fiduċja tagħna qiegħda fik. Dan kollu nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Lik barena fi qlubna u bit-tama ta' joħram faħruk si ċepil. Alleluja, alleluja, alleluja. U mali l-ħna ferħana tal-anġli natu kajru roddu lek il-ċi. Alleluja, alleluja, alleluja. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun jogħġob lill-Alla mill-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifjir u glorja tal-ism għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lena ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Jagħmlu. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa xira tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek iżda nferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. Wara s-sagrifiċċju u l-mewt tiegħu u qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja bla qiegħda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-feħ tal-għid imxerred ma' kullum kien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena u
U l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, Ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewit. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis tas-sewwint mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidina Ġesu Kristu. Illi meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, rattel ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' rattel ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' d-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. U l-mulej, huwa minn bejn il-wied għax hu l-mulej. U li rtobbat min kull il-sinis għal Ġesu u l-mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha u taf l-imħabba. Flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe Liejnu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek qegħdin hekk li inti jogħġbok issejħilha għal għandek minn din il-ħajja. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija mal-Apostli, ma' San Ġwan tas-Salib u mal-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu Biblek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu u l-ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien nitolbu t-talba li l-mulej Ġesu għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek, tiġi saltinatek, ikun li tridin kif fis-sema u fl-ard. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum,
Għafrinna dinubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina, taħaddix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax jassalna il-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu li ġabilna permezz tal-qawmin tiegħu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nagħtu din il-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Għaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja Ħenna lina. Għaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lilna. Għaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejn. Ġesu, Ġesu, għalija int, id-dawl itri, il-ħajja il-ġid, mingħajrek jien ma jiena xejn. Miegħek jien Sultan Rabbi, o kemm nixtieq Ġesu ħanin inħabbok jien laqis u l-ħin. Issa flimkien bina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq is-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Int taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' inħobbok għal dejjem. Ngħadu wkoll mat-talba tal-Papa għal dawn iċ-ċirkostanzi li qegħdin fihom. Missier Eten li tista' kollox il-kien tagħna f'kull periklu, lejk aħna nduru meta nkunu mħabbtin u mtaqlin għax inti sserraħna. Fidi nitolbuk biex tħares b'kompassjoni fuq dawk milquta, għati mistrieħ Eten lill-mejtin u farrax lill-imnikta. Fejja il-morda serraħ fil-qalb il-moribondi, kun ta' saħħa l-ħaddiema tal-kura tas-saħħa u għerf għall-mexxejja tagħna. Għatina nitolbuk il-kuraġġ li nilħu lil dawk kollha fil-bżonn b'imħabba sabiex flimkien inkunu nistgħu nagħtu glorja lill-isem qaddis tiegħek. Amen. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek
u bħalma għoġbok iġġeddu bil-misteru tal-ħajja ta' dejjem, għattih ukoll jasal fil-qawmien mill-imwiet, b'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taqsir bi Kristu Sidna. Amen. Fakrukom illi nhar l-Erbgħa inkomplu bl-erbgħat tal-udjenza tal-Madonna tal-Karmnu l-Qudiesa illi ssir fis-sitta ta' filgħaxija. U kull nhar ta' Ħadd inkomplu bil-Qudiesa ta' filgħodu fid-9. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu, Alleluja, Alleluja. Irroddu ħajli l-Alla, Alleluja, Alleluja. Kristu xoċta amrebbi, Alleluja. Rebħatis boqla waċi, Alleluja. U l-imsammar li taxrit, Alleluja. Ixifawar bil-barkit, Alleluja. Il-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Ilkom.